Is-sejħa hija ċara sabiex dawk li għandhom il-poter jisimgħu it-talba tan-nisa li qegħdin ibagħtu mhux jistennew sakemm ikun tard wisq aġixxu malajr, isimgħuhom u emnuhom għax il-prezz huwa għoli wisq. Hekk saħqet Alessia Cilja, oħt Bernice Cassar, li inqatlet minn żewġha fit-22 ta' Novembru tal-2022 fejn fuq Facebook spjegat kif bħalma ġara lil Bernice it-talba ta' Nicolette waqgħet fuq widnejn torox hekk kif is-sistema fallit milli tipproteġiha u s-soċjetà ħallietha tfendi għal rasa. Oħt Bernice Cassar fakret kif il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li Nicolette Girshi m'għamlitx risk assessment daqs li kieku b'dan in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-vittma il-korp mhux responsabbli. Għall-investigaturi tagħna kif anke stabbilit il-vittma stess it was a low risk case. Kien hawn fejn oħd Bernice Cassar staqsiet jekk ir-risk assessment kienx offrut lil Girshi wara li din reġgħet għamlet rapport ieħor mal-Pulizija meta l-ex-partner tagħha rritorna Malta. Alessia Cilja insistit li l-istatistika mhix biżżejjed u għandna bżonn risposta dwar dak li sar ħażin. Kif mara li kellha l-kuraġġ tagħmel rapport mal-Pulizija spiċċat xorta maqtula. Kif wara l-mewt ta' oħti Bernice u issa ta' Nicolette qed nibqgħu nisimgħu l-istess retorika komplet tikteb Alessia Cilja. Oħt Bernice Cassar spjegat kif inkredibilment Angelo Gafà qed jipprova jiġġustifika l-mewt ta' Nicolette Girshi billi jsemmi n-numru ta' kemm ġew salvati nisa. Insisti li trid xorta tinġar responsabbilta għal mewt ta' dawn in-nisa li ħajjithom setet ġiet salvata. Cilja staqsiet ukoll għalfejn b'mod surreali qed tintefaq l-ħtija fuq il-vittmi li tilfu ħajjithom għax ma għamlux risk assessment minflok tintrefa' responsabbiltà tal-li ma ngħatawx il-protezzjoni u l-appoġġ li tant kellhom bżonn. Permezz ta' post fuq Facebook Cilja qalet li dawn in-nisa li qed jagħmlu rapport ta' vjolenza domestika għandhom dritt li jsemmaw leħinhom u l-awtoritajiet għandhom dmir li jismgħu. Però minflok il-vuċi tagħhom qed tintilef qalb il-burokrazija, l-indifferenza u n-nuqqas ta' urġenza. Oħt Bernice temmed billi esprimiet id-dieqa tagħha għat-telfa ta' Nicolette Girshi u tat il-kondoljanzi lill-familja tagħha. Hekk kif ma' kull mewta ta' mara oħra l-memorji u d-dieqa ta' meta nqatlet oħta jerġgħu jitfaċċaw mill-ġdid.